L-akbar mass meeting. L-istejjer li rrakkontaw li l-uċuħ huma mexjin wara d-duluri. Fejn trid u meta trid int, Ġesu Kristu, diżonorevoli, maqtul bil-forka, tiġbor l-akbar mass meeting f'Malta tiegħek. Naqqaxt ġo moħħna dil-Kostituzzjoni, bla klawżoli u tiġbid, bla diskussjoni, ja dittatur ħanin, ja kriminali li ksirt il-liġijiet banali kollha biex kxift il-ħaq tad-dinja stramba tiegħek. Ja proletarju li sfidajt l-imperi biex bnejt bid-demm l-akbar istituzzjoni, kuxjenza li tkun sabet qabel fiċċet fuq l-olja taż-żeblieħ, bla privileġġi. Waqqaft il-Parlament fuq 12 l-idjota. Ma bżajċ mill-folla u sal-aħħar sija tkun arroganti timidu li mewtek jibkuha biss il-mara li welditek, ministru li ħabbejt u ex prostituta. Islim għalik, diżonorevoli Kristu. Għalhekk imxiet warajk tigżira fqira. Għalhekk fil-falliment tal-ġrajja tiegħek lemħet il-falliment tal-kriżi tagħha. U bkew warajk il-blu, u bkew il-ħomor, u mxiet il-minoranza u l-maġġoranza, għax inti biss. Diżonorevoli Kristu, inti biss f'dil-blata tħalt sa ġewwa fil-qlub tal-imġarbin. Inti biss trid taqdu bla kliem tal-okkażjoni lil dal-poplu li qatt ma ċaħdek sissa. Nubietna ma jiċħdukx. U bid-nubietna trid tara fina n-nies li jemnu fik. Bluwatna ma jinsewkx, u fi bluwatna ta' ħomor u ta' blu trid tara frazza li refet l-ola post f'pajjiż għalik. Islim għalik, diżonorevoli Kristu. Iċ-ċittadini żgħar tal-poplu tiegħek jilagħbu l-logħba tal-privileġġjati, jedew bil-Parlament u l-manifesti. Iżda aħna l-folol kbar li mxejna miegħek taħt uniformi skomda blu jew ħamra li ninżew biss inkiss quddiemek m'għandniex li fġilda waħda li tajtna inti. Safrana lewn il-weġa. L-elezzjoni tirbaħa meta trid, f'kull kundizzjoni, għax il-votanti tiegħek nies li jbatu. Is-sada jerġgħu jilbsu l-blu jew l-aħmar biex jgħixu kif iridhom min jitmagħhom f'dil-patrija li qatt ma kienet tagħhom. Islim għalik, diżonorevoli Kristu.